L-avukat tal-Aqda Repubblika Jason Azzopardi sostna li ma seta' jagħmel xejn aktar ħlif jgħid sori brabta mal-gideb tiegħu f'każ mal-affamanti kontra Rain Spanjol u għal dan hekk kif poġġa għal dibattitu ma' Jason Azzopardi waqt podcast imtella mit-Times. Fil-fatt Azzopardi għal dan propju wara li Mikallef fakkar f'dan il-każ fejn Azzopardi għamel allegazzjonijiet mill-aktar serji dwar reati kriminali fil-konfront tas-segretarju tal-Kabinett. Jason Mikallef għamel argumenti tajbin ħafna li għadik ma rispondejx għal-jom. Inti Jason għamilt l-izbalji u għamilt ħafna zbalji. Min ma jagħmilx? Minnom. Ija ma minuta. Altru tagħmel l-izbalji il-każini. Rajn Spanjol, per eżempju. Rajn Spanjol jiena ktibt u għedt illi. Sorry, tajjeb ġifieri biżejjed. Xi tagħmel iktar? Xi tagħmel aktar dat tkun persuna. Il-Party taf jagħdu ma Bl-istess mod l-eks deputat mill-fera tal-Establishment Nazzjonalista ġie mistoqsi dwar il-każ tad-deputat Laburista Carmelo Abela. Hawn evidentament skomdu Azzopardi beżaq li hu sempliċiment irrepeta allegazzjonijiet li għal ħaddieħor bil-ġurnalist pront isostni li l-Partit Laburista għandu raġuni jilqa' għal dan it-tip ta' ġir. Carmelo Abela inti għamilt allegazzjoni li dak kien kompliċi f'serqa ta' bank. Jason Azzopardi rrepeta dak li ħaddieħor irrepeta. Jason Azzopardi ma kienx hu illi qal l-ewwel darba dak illi qal. Imma allura għandu raġuni il-Labor jgħidlek ma tistax tisma' l-affarijiet affarijiet ta' pappagall. Affarijiet ta' pappagall tirrepeti, tisma' xi ħaġa u tirrepetiha, meta affarijiet ta' pappagall. Quddiem dan kollu Jason Mikallef tenna id-diżapprovazzjoni tiegħu għal dan l-aġir minn klikka żgħira ta' nies. B'Jason Azzopardi jaċċerta li qatt ma jħossu ħieles daqs illum dak kollu li qed jagħmel. Bir-rispett kollu, ġifieri dik klikka żgħira. Bitter m'hemmx kelm oħru. Id-dispjaċini nitkellem dal-mod issejna għalfejn. Qatt ma kont ħieles daqshekk, minn